Fid-29 ta' Diċembru l-Arċisqof Charles Scicluna ser jagħti bidu għal ġublew tas-sena 2025 fl-Arċidjoċesi ta' Malta bit-tema Pellegrini tat-Tama. Dan wara li f'lejlet il-miliet il-Papa Franġisku ser jiftaħ uffiċjalment is-sena tal-ġublew bil-ftuħ tal-bib imqaddes fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan. Iċ-ċelebrazzjoni tal-Knisja f'Malta tibda 4 ijiem wara dan il-ftuħ uffiċjali, brit li ser jiġi ċelebrat fid-dinja Kattolika kollha. Ir-rit jibda fil-5 ta' filgħaxija b'mument ta' talb immexxi mill-Arċisqof Scicluna fil-Grotta ta' San Pawl fir-Rabat. Wara fil-Bażilika Minuri ta' San Pawl, l-Arċisqof isellem lil ġema u jinqara l-Evanġelju skont San Ġwan u tinqara wkoll silta mill-bolla tal-ġublew tat-Tama bl-isem ta' it-Tama ma tqarraqx. Din il-bolla hija dokument uffiċjali li permezz tiegħu il-Papa Franġisku se jniedi l-ġublew tat-Tama. Iċ-ċelebrazzjoni tkompli pellegrinaġġ wara s-salib bis-sem ta' saċerdoti reliġjużi u lajċi lejn il-Katedral tal-Imdejna. Imbagħad fis-6 ta' filgħaxija fil-Katedral stess ser tiġi ċelebrata qudiesa li fil-bidu tagħha ser issir it-tifkira tal-Magħmudija bit-tberik tal-ilma. Fil-jum tal-ftuħ tal-ġublew f'Malta l-Knisja tfakkar il-festa tal-familja mqazza ta' Ġesu, Marija u Ġuseppi. Għalhekk dakinhar bl-għajnuna tal-Moviment ta' Kana ser jiġi ċelebrat il-ġublew tal-familji miż-żewġin arajjes u koppji bis-sem attiv tal-familji u l-koppji waqt il-pellegrinaġġ u l-quddies.